B'reazzjoni għall-istatistika tal-Eurostat dwar il-popolazzjoni fejn kien ikkonfermat li l-popolazzjoni Maltija żdiedet bl-ogħla rata fl-Unjoni Ewropea, il-Partit Nazzjonalista qal li dawn iċ-ċifri jkomplu juru li hi meħtieġa trasparenza min-naħa tal-Gvern dwar il-politika ekonomika ta' immigrazzjoni li jimbarka fuqha. Juru li hu meħtieġ ukoll dibattitu raġunat dwar l-immigrazzjoni li jkun ibbażat fuq in-numri u fuq il-fatti ħalli pajjiżna jevita kwistjoni emottiva li ma twassal imkien. F'ċifri li l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika kien ippubblika fi frar illi għadda kien ħareġ ċar li l-Gvern mill-2014 sal-2016 imbarka fuq politika ta' immigrazzjoni ta' madwar 10,000 immigrant net fis-sena. Issa iċ-ċifri tal-Eurostat għal-2017 juru li din il-politika komplet ikkargata 15,000 immigrant net is-sena l-oħra. Apparti minn dan, il-Prim Ministru nhar il-ġimgħa kien rappurtat jgħid li f'Ġunju waħdu il-Gvern ta' permess biex jaħdmu Malta 3,000 immigrant ġejjin minn barra l-Unjoni Ewropea. L-aħħar ċifri dwar il-prodott domestiku gross juru li dan żdied b'4.4% fl-aħħar 12 xahar f'termini reali, imma minn din ir-rata ta' tkabbir trid titnaqqas iż-żieda fil-popolazzjoni ekonomikament attiva biex wieħed jieħu stampa vera ta' tkabbir li qed isir ras għal ras bħala medja għal kull ħaddiem. U minn dan jirriżulta dak li qed iħossu ħafna nies li ras għal ras it-tkabbir u ferm anqas minn kemm jgħid il-Gvern, propju għax it-tkabbir ġej minn żieda fil-popolazzjoni u mhux minn żieda ras għal ras. Fil-fatt ċifri tal-Eurostat ippubblikati f'April juru li l-pagi f'Malta s-sena l-oħra bilkemm żdiedu biex jikkumpensaw għall-għoli tal-ħajja u s-sena ta' qabel il-pagi lanqas bissolew biex jilaħqu mqar mar-rata tal-għoli tal-ħajja. U magħruf ekonomikament li żieda fil-forza tax-xogħol tagħmel pressjoni l-isfel fuq il-pagi u dan jidher li jista' jiġri lil ħaddiema Maltin. Fuq sma oħrajn iż-żieda fil-popolazzjoni titfa' pressjoni fuq numru ta' setturi, speċjalment f'pajjiż żgħir bħal Malta li diġà kien jibati mill-ogħla densità ta' popolazzjoni fl-Ewropa. In-nies qed iħossu sew il-pressjoni fuq l-ambjent, fuq l-infrastruttura, fuq it-toroq, fuq it-traffiku, fuq it-trasport pubbliku u fuq il-kirjiet fost oqsma oħrajn. Il-kirjiet tant olew li issa qed jgħeddu anke industriji ġodda bħal gaming li mhux qed jsibu kirjiet raġonevoli għal ħaddiema barranin li jġibu. Dan apparti t-teddida soċjali qawwija għal Maltin li jiddependu fuq il-kirja l saqaf fuq rashom. Iċ-ċifri pubblikati mill-Eurostat jagħtu għalhekk okkażjoni lis soċjetà tagħna tiddibatti b'mod raġunat, statistiku u fattwali l-politika tal-Gvern dwar l-immigrazzjoni u tħeġġeġ li l-Gvern ikun trasparenti dwar il-pjan tiegħu dwar l-immigrazzjoni. Fl-istess waqt dan il-pjan jrid jagħti każ il-konsegwenzi kollha ta' żieda tant qawwija fl-immigrazzjoni kif ħareġ fil-pubblikazzjoni tal-Eurostat.